L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ippubblika riċerka li tmur lil minn sempliċement numri u statistika oħra li ta' kull ġimgħa jiġu pubblikati minn dan l-uffiċċju. Ma dan l-istazzjoni d-Direttur Ġenerali tal-NSO Etienne Caruana għal b'din ir-riċerka avanzata se tkompli tissaħħaħ il-kwalità tal-Uffiċċju tal-Istatistika. Din il-pubblikazzjoni tiġbor sit papers, research papers, ibbażata fuq riċerka relatata ma' Official Statistics. Bħalma wieħed jista' jimmaġina, ovvjament aħna x-xogħol mhux noħorġu numri biss, ikun hemm ħafna riċerka wara biex dawk in-numri jkunu ta' kwalità tajba. U fil-fatt hawnhekk qed nippreżentaw illum 6 areas differenti fejn matul l-aħħar żmien aħna studjajna biex ovvjament il-kwalità tax-xogħol tagħna jkun aħjar. Il-pubblikazzjoni tiġbor fiha studji fuq l-edukazzjoni u x-xogħol, prezzijiet qatt, industrija faqar fost l-oħrajn. Indirizzaw ukoll din il-konferenza b'mod virtwali l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna fejn saħaq kif l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għandu fih danu persuni kwalifikati ħafna li jirrifletti l-istudju li ġie ppubblikat. Tenna li dawn l-istudji ħallu effett ukoll fuq dawk li jkollhom x'jaqsmu b'xi mod jew ieħor ma' teħid ta' deċiżjonijiet.